Gregory O'Brien ta' 43 sena u ibnu Logan ta' 5 snin minn San Pawl il-Bahar tilfu ħajjithom wara li matul il-lejl tal-ħadd intlaqtu minn dajsa waqt li kienu fuq dingi żgħir fil-bajja tal-Ġnejna. L-aċċident seħħ ftit wara s-sija ta' filgħodu meta l-pulizija ġiet informata li kien hemm bżonn assistenza wara li dajsa misjuqa minn raġel ta' 43 sena resident ir-Rabat aktar xlaqat dingi f'nofs ta' baħar. Minnu fih ġew informati l-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li bdew tfittxija fil-baħar fiż-żona indikata għal persuni li kienu fuq id-dingi. Wara ftit ħin uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili sabu bla ħajja l-missier u t-tifel bil-katafri jittellaw fuq il-mollu wara ttieħdu lejn il-kamra mortwarja. Sa dan it-tant id-dingi li sofra ħsarat konsiderevoli kif ukoll id-dajsa involuta ttellaw l-art. Minn aktar stħarriġ li sar ir-riżulta li ftit ħin biss qabel l-aċċident, il-missier u t-tifel niżlu minn fuq id-dajsa l-oħra li kienet ankrata l barra mill-bajja tal-Ġnejna u marru dawra fuq dingi żgħir. Madanakollu kien f'dan il-mumenti li seħħet il-ħabta bejn id-dajsa u d-dingi. Skont informazzjoni li kiseb One News, O'Brien kien jaħdem bħala panel beater u sprayer. Intant il-maġistrat ġew mifsuta timexxi inkjesta waqt l-investigazzjonijiet tal-pulizija brabta ma' dan il-każ għadhom għaddejjin.